Balzan talo jokkupaw s-seba posta klassifika kifirnex l-omir polit-tim ta' Gudja. L-ewlazzjoni tal-partita tasal ma' 6 minuta l-op meta pasta Winchester lejn Zarate, dawn tal-ħarit fil-ballun lejn Jiménez fej waħdu qudiem il-lasta jolqot ħażin bil-ballun jispiċċa barra. 16 minuta għal-darba ħra Gudja meta free kick ta' Grioli ballun devjat minn Montebello bil-goalkeeper ta' Balzan Lamovski dawar f'kwaner. 23 minuta tasal l-ewlazzjoni ta' Balzan meta cross ta' Bozovic lejn Paul Fenekli mill-viċin tefa' fermoli. 39 minuta u Balzan morru fil-vantaġġ meta cross ta' Fjong lejn Korea li mill-viċin tefa' l-ballu fir-rokna ta' xibka wara Zamit. 49 minuta, żball fil-kaxxa ta' Gudja bil-gowler Zamit salva parzjalment bil-ballu f'saqajn Korea li għadda lejn Montebello fejn minqata ngolata tefa' fermoli. 38 minuta, Gudja jispiċċaw jilabu b'plejer anqas e kif Imanol Benaġ Gonzalez ġimur it-tieni karta zafra. 86 minuta, azzjoni għal Gudja pass ta' Jiménez lejn Winchester u waħdu qudiem Naumovski naqas milli jikkonkludi bil-ballu jispiċċa mdawwar f'kwoner. 88 minuta, Balzan jirdupjaw meta pass ta' Fjong lejn Dimic bil-ballu jispiċċan Steve Pisani li xxut b'saħħtu tafa' fix-xibka wara Zammit. Plejer tal-logħba. Ivan Bozovic ta' Balzan, referi Trastin Farrugia Ken, risultat finali, Gudja United 1, Balzan 2.